Rapport fuq is-sit internazzjonali BBC irrapporta kif fil-Baħar Mediterran li jdawwar lil pajjiżna hawn 1000 speċi aljena. Dwar dan tkellimna mad-deputat direttur tal-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent Darren Stevens. Huwa qal kif dawn l-ispeċi invażivi sabu ruħhom fil-Mediterran wara l-infetaħ il-Kanal ta' Suez, peress li fil-baħar m'hemmx limitu ta' speċi hekk kif huwa bla fruntieri. Wieħed minn dawn l-ispeċi huwa il-Blue Crab. Il-Blue Crab żdied, il-lera fil-fatt ġibna anke fondi mill-Unjoni Ewropea u sar studju fuq il-granċ innifsu, nafu li l-granċ żdied għaw Malta huwa speċi aljena u invażiva u jagħmel ħsara lill-ambjent naturali għaliex jieħu post l-annimali Maltin u l-pjanti tagħna. Stevens spjega li dan il-granġ kbir jista' jittiekel. U waħda mill-aħjar mekkaniżmi hu li jinġabar għall-ikel. Fil-verità, flimkien mal-Unjoni Ewropea u mad-Dipartiment tas-Sajd lera ħadmet u qabbadna anke kokk Malti biex jagħmel riċetti kif dan jista' jissajjar u llum jekk issib tixtrih jew tiġbru tista' anke ssajra huwa fil-verità delicacy. Fl-istess waqt hemm speċi oħra li qed jagħmlu ħsara fl-ekosistema ta' taħt il-baħar. Rinomat fil-gazzetti internazzjonali u anke ta' Malta huwa l-lionfish dak li bil-Malti ngħidulu d-durbis li huwa tip ta' ħuta sabiħa ornamentali li qed tiżdied minħabba aquarium trading manka firixa naturali u l-problema tagħha li dan huwa predaturi, ġifieri letteralment jaqbad u jiekol kważi kollox. U huwa ta' periklu wkoll għax joqsu speċi oħrajn bħal mad-denċi u ċ-ċeren li aħna wkoll nużaw kemm għall-ambjent naturali kif ukoll għall-ikel. Id-deputat direttur spjega kif l-era tagħmel diversi ispezzjonijiet u monitoraġġ ħalli tara xi speċi qegħdin jitlu fl-ibħra Maltin u ħeġġeġ lill pubbliku jirrapporta jekk jiltaqa' ma' xi speċi invażivi fl-ibħra tagħna. Jeżistu apps li huma bbażati fuq l-internet fejn inta jista' jidħol jew fil-lera website, ġifieri l-website tal-era. Jew inkella fil-website ta' proġetti bħal Spot the Alien Jellyfish jew Spot the Alien Fish fejn inti tkun tista' tirrapporta l-affarijiet li qed tara u fejn tarhom. Fil-verità ħafna mill-ispeċi li qed narawhom insibuhom ukoll bl-għajnuna tan-nies li jirrapportaw dawn it-tip ta' affarijiet.